L-Agostinjani, Fader Terence Piteri u Fader Mario Abela u sitt żgħażagħ Maltin bħalissa jinsabu fil-Peru fejn qegħdin iwettqu ħidma missjonarja għal ħafna familji u tfal foqra bħalma jsir ta' kull sena f'postijiet differenti permezz tal-grupp Amigos. Is-Segretarjat Missjonijiet Agostinjani Amigos immexxi minn Fader Mario għal dawn l-aħħar 31 sena mill-1994 tella gruppi ta' żgħażagħ kull sena f'diversi pajjiżi fosthom il-Brażil, il-Możambiku u l-Kenja. Din is-sena l-ewwel darba l-grupp ta' missjonarji qed iwettaq ħidma fi Iquitos u Nauta fil-Peru. Ma' News Fader Mario qal li preparazzjoni għal din l-esperjenza missjonarja bdiet sena ilu tieħu ħafna ħin. Il-preparazzjoni għal din l-esperjenza missjonarja bdiet sena ilu meta nbeda l-kuntatt ma' patrijiet Agostinjani li jgħixu hawnhekk u jagħmlu ħidma mal-komunità. Permezz tagħhom imbdiet il-ħidma ma' membri fil-komunità b'ħassorijiet missjonarji Agostinjani li jaħdmu mill-qrib ma' dawn il-familji li jgħixu f'faqar estrem. Xi ħaġa li fi kliem Fader Terence sabiħa li matul is-sena l-Amigos ikomplu jappoġġjaw ix-xogħlijiet li jkunu diġà bdew matul dawn il-ġimagħtejn ta' missjoni permezz ta' xiri ta' ikel, ħwejjeġ u saqqijiet bid-donazzjonijiet tal-Maltin u l-Awċin. Fader Terence enfasizza li x-xogħol ta' missjonarju mhux biss li tixtri l-affarijiet tal-foqra u tixbor il-flus, imma li tagħmel dak li jkun hemm bżonn biex popolazzjoni tgħix ħajja aħjar. Ħidma oħra li twettqet dawn il-ġimagħtejn kienet għajnuna fis-Soup Kitchen f'parroċċa f'Qira fi Iquitos Santo Cristo de Bagazan, tiswiet tad-djar fi Slamerja f'Puerto Masusa u tisbieħ ta' ċentru parrokjali. Iktar tard f'Nawta mbagħad qisu satejn il-bogħod minn Iquitos bil-karozza, il-grupp kompla l-ħidma tiegħu permezz ta' bini ta' żewġ djar ta' familji foqra u żeba' ta' kappelli flimkien ma' mument sabiħ tal-għob ma' tfal foqra fi skola l-bogħod miċ-ċentru ta' Nauta. Fader Terence u Fader Mario l-kol temmew jgħidu li dan kollu ma kienx ikun possibbli mingħajr il-ġenerożità tal-Maltin u l-parteċipazzjoni f'diversi attivitajiet li saru matul is-sena bħala parti mill-preparazzjoni għal din il-ħidma.